ċifri mill-aktar xokkanti li juru l-gravità tas-sitwazzjoni marbuta mal-għoli tal-ħajja. Dettalji li kienu mħabbra uffiċjalment minn Anthony Gatt, id-direttur ta' Caritas Malta, u li juru kif l-ispiża ta' xiri għall-familja ta' Erba u li dbaktar minn 1500 euro. Dan meta wieħed iqabbel il-prezzijiet mal-2020. Ir-riżultati li ħarġu mill-istudju li sar minn Caritas Malta dwar il-budget minimu li għandha bżonn familja għal ħajja diċenti wera kif l-anzjani huma l-aktar fis-soċjetà li qegħdin jintlaqtu mill-għoli tal-ħajja. Dan kif ir-riżultati meta mqabbla mal-2020 juru li żieda tal-għoli tal-ħajja f'punti perċentwali għall-anzjani kienet ta' 28.82%. Dan fil-waqt li fejn jitlu mediċini, l-anzjani esperjenzaw żieda ta' kważi 50% fl-ispejjeż. Permezz ta' dan l-istudju Caritas Malta analizzat l-aktar affarijiet bażiċi li familja jkollha bżonn kemm wieħed ikun jista' jgħix. U għaldaqstant l-istatistika miġbura ma tirriflettix kemm hija tassew inkwetanti l-isfida tal-għoli tal-ħajja fuq il-familji Maltin u Għawċin, għax fil-verità hija saħansitra qar minn hekk. Dan l-istudju wera wkoll li fi żmien 2.5 snin l-ispiża fuq il-prodotti bażiċi għal familja ta' adult u żewġ titfal għolet bi kważi 112 euro, fil-waqt li l-ispiża fuq il-prodotti bażiċi għal koppji anzjani għolet bi kważi 80 euro. Min dan l-istudju ħareġ ukoll li wieħed ikun jaqbillu li jixtri l-frott u l-ħaxix mill-farmers market billi minn supermarket jew ħwienet tal-merċa. Dan għaliex meta sar l-istudju, ix-xirja tal-frott u ħaxix minn farmers market għal 7 ijiem ġiet tiswa kważi 40 euro. Fil-waqt li l-istess xirja minn ħanut ġiet tiswa kważi id-doppju 77 euro. Fejn jitlu prodotti ta' mediċini u kura tas-saħħa minn frar tas-sena 2022 għal frar ta' din is-sena, l-ispiża fuq familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal għolet bi kważi 34 euro, fil-waqt li għal familja ta' adult u żewġ titfal l-ispiża għolet bi 30 euro. L-ogħla żieda fi prodotti ta' mediċini u kura tas-saħħa qiegħda tinħass mill-anzjani kif iż-żieda telet għal 35 euro u 50 ċenteżmu f'perjodu ta' sena. Meta l-prezzijiet tal-mediċini ġew ikkumparati mas-sena 2020, wieħed jinnota li l-ispiża fuq familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal żdiedet bi 82 euro. Fil-waqt li għal familja ta' adult u żewġ titfal l-ispiża żdiedet bi 53 euro. Għal darbohra l-ispiża fil-prezzijiet tal-mediċini u kura tas-saħħa għolet l-aktar għall-anzjani kif fi żmien 2.5 snin din għolet b'185 euro u 50 ċenteżmu. Manet News jikkummenta Anthony Gatt, id-direttur ta' Caritas Malta. Aħna dejjem ovvjament niffukaw fuq a minimum essential budget for a decent living, ġifieri meta nipprezzaw l-orħos prezzijiet li inti propju dan huwa il-basket l-iktar bażiku. Peress li aħna naħdmu mal-ifqar fost l-ifqar naraw x'għandek bżonn bħala riżorsa biex inti għall-inqas tkun tista' tgħaddi bl-inqas riżorsi possibbli. F'kummenti lil dan l-istazzjon il-professur Suzanne Piscopo appellat lill-awtoritajiet sabiex jittieħdu l-miżuri neċessarji sabiex tittaffa d-daqqa tal-għoli tal-ħajja, speċjalment fuq l-anzjani li huma l-aktar faċċa fis-soċjetà li qegħdin ibatu minn din l-isfida. Aħna minna diversi rakkomandazzjonijiet ċaġġa ġdida li għamilna din is-sena li qed isir ħafna barra minn Malta u naħsbu li tista' ssir Malta wkoll il-Community Kitchen Gardens. Hawnhekk in-nies li jkunu ta' dħul baxx jingħataw biċċa art żgħira b'self fejn huma jistgħu jkabbru ħaxix u frott għall-familja tagħhom biex huma naturalment ikollhom din is-sustanza ġejja għandhom mill-ikel li kabru huma. Hemm dija xi ħaġa sabiħa x'hemmhekk inti dawn il-Community Kitchen Gardens ikollok ħafna minn dawn il-pockets ta' art ħdej xulxin, in-nies hemmhekk qed jiltaqgħu jagħmlu xi ħaġa sabiħa flimkien jitkellmu u din tista' tkun xi ħaġa wkoll li tgħin l-inklusività fil-komunità għax ikollok bejn nies li forsi huma ta' dħul baxx ma' familji li huma differenti imma kulħadd qed jitkellem flimkien jagħmel l-istess ħaġa ban wieħed. Fid-dawl ta' dan kollu fir-rapport imħejjem il-professur Suzanne Piscopo, Andre Bonello u minn Anthony Gatt, il-Caritas tippreżenta wkoll qatt ta' rakkomandazzjonijiet biex aktar familji Maltin u Għawċin jgħixu ħajja aktar deċenti. Fost l-oħrajn li jkun hemm iżjed skemi bejn NGOs u l-awtoritajiet sabiex kwalunkwe ikel li jkun se jintrema imur għand dawk li verament għandhom bżonn l-għajnuna. Fil-waqt li appellat ukoll għal żieda ta' farmers market f'lokalitajiet oħrajn minn barra dak ta' Taqali u l-Birgu.
Caritas Malta qed tipproponi anke li tonqos it-taxxa fuq il-frott u l-ħaxix fil-waqt li tiġi implementata application fuq il-mobile bl-isem Social Security Digital Cash li teduka lil poplu kif wieħed għandu jqassam flusu.